Waqt laqgha f'Kastilja bejn il-GRTU u l-Gvern, Abela, President tal-GRTU, tkellem dwar tnejn mid-disa proposti li għamlu lill-Gvern għall-budget li jmiss u li se jkun preżentat mill-Ministru tal-Finanzi fl-14 ta' Ottubru. Fost oħrajn u tkellem dwar il-problema tal-pensjonijiet fejn qal li ħafna negozjanti tul is-snin ikunu medija fix-xogħol u jagħmlu l-iżball li ma jarawx eżatt se tkun il-pensjoni tagħhom biex imbagħad jintebħu li se jkollhom pensjoni miżera ta' 1,000 euro fix-xahar. Jiena meta mort biex nara, qalu li kull m'għandek l-ikbar jista' jkollok 1,000 euro fix-xahar. At the age of 62 jew 65 tiġi pensjoni ta' 1,000 euro fix-xahar, ma naħsibx li hija adekwata. Proposta li semma Abela kienet li titnaqqas it-taxxa lin-negozji medji u din titniżel għal 20%. Għana peress li il-Gvern jiġġenera surplus, waħda mill-priorità tagħna tal-GRTU hija li titnaqqas l-income tax fuq il-negozji medji. Ma ħanix qed ngħidu smalaw għamela blinkid il kulħadd, imma negozji żgħar naħseb jixtieqlhom li jkollhom rata ta' taxxa aħna qed nipproponu li tkun 20%. Il-GRTU qed jipproponi wkoll li fil-liġi dwar in-negozji tal-familja titneħħa l-pagament tal-bolla. Tiequ li fil-Family Business Act titneħħa il-pagament tal-bolla. Proposta li l-Ministru tal-Finanzi mal-ewwel mewwet u qal li l-GRTU mhux tifhem is-sistema tat-taxxa Maltija. Intant tul il-laqgħa Joseph Muscat donnu biddel id-diska dwar is-surplus u issa qal li rridu noqogħdu attenti meta nitkellmu fuq is-surplus u li jekk il-Gvern jiftaħ idejh ma jifdalx surplus. Minkejja dan is-sentiment ġenerali huwa wieħed ta' stennija għal miżuri pożittivi u żieda sostanzjali fl-għolli tal-ħajja wara li fl-aħħar xhur kellna żiediet fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi bħal ħalib, il-ħobż, il-fjuwil u l-kirjiet.